Signori spettatori, awek nil-awkom numerużi ġewa Malta Equidrome, jina Michael and fisem Marsa Racetrack Limited awek minn ġewa il-kamra tal-kommentatur sa li nkun qiegħed magħkom għal din il-laqgħa ta' tiġrijiet awek minn ġewa il-korsa biex bekk kif qegħdin taraw f'dana il-mument ser tibda dik li hija il-41 laqgħa tal-istaġun illum id-29 tal-Ulju 2022 seba' tiġrijiet kollha finali awek minn dana il-kampjonat tas-sajf Malta Equidrome l-ewwel finali tal-ġurnata hija riservata żwiemel tal-klassi Koper bin-numru 1 Festival Marlo 27 kan savaġ bin-numru 3 High Handed 4 insibu lil Follow Vet 5 Vajo de Javron 6 Dezilla Dov 7 Fikellu Jando 8 Hajta Dov Jukur bin-numru 9 Mettini Filira Galeo du Portugal 10 Eko de Chantain bin-numru 11 Kerbi Duġi Tutnax Gamin Dawej awek bidu uffiċjali għal dina il-laqgħa ta' tiġrijiet mimlija finali nistgħu ngħidu hekk qegħdin taraw l-ewwel tiġrija tal-programm fija qed ikonna il-finali riservata żwiemel tal-klassiko per infakrukom kull parteċipant hemmhekk ipparteċipa f'wieħed mill-legs tnejn anzi mill-inqas mill-legs ta' dana il-kampjonat li fihom ġabar punti biex issa qed jipparteċipa f'din il-finali fejn kif qegħdin taraw fuq quddiem fl-ewwel waħda mar Follow Vet Charles Camilleri jibda nistgħu ngħidu hekk l-aktar veloċi minn dawk li huma l-kompetituri l-oħrajn kollha warah għandhom l-ewwel hemmhekk lil dak li huwa Festival Marlo ta' Rodney Gat. Fakrukom dan huwa il-klassiko per id-distanza ta' dawn il-finali dejjem fuq 2140 metru qegħdin taraw lil Vajo de Javron tila tajjeb tnejn fuq naħta barra fil-mikxuf aktar il-barra minnu huwa Netenji il-Barbara li qed jipprova joqrob permezz ta' Kerbi Duġġiet żwiemel li wkoll se ngħidu hekk kellhom prestazzjonijiet tajbin fl-aħħar deriet tagħhom hawnhekk ġewwa il-korsa tagħna biex bekk żewġ żwiemel nista' ngħidu hekk li qegħdin javvanzaw mal-naħa ta' barra kollha ħarġu rebbieħa fl-aħħar dera tagħhom qegħdin naraw lil dawn iż-żwiemel jaqdu l-ewwel 1000 metru ta' din it-tiġrija. Dejjem fuq quddiem Follow Vet minn Kerbi Duġġiet għandu lill-Festival Marlo fil-pocket ta' wara u mbagħad High Handed ta' Tony d'Emanuele it-tielet mal-naħa tar-rejl isegwu daw Vajo de Javron mek Piazza Tajjeb wara Kerbi Duġġiet iż-żwiemel li jansab fil-mikxuf u mbagħad f'dik l-ordni Paul Gallia permezz ta' Hajta Dev Jukur minn Galeo du Portugal u dak li huwa mbagħad il-żwiemel ta' Kert Saliba javvanza hemmhekk Desir Ladov f'dik l-ordni hekk kif dawn iż-żwiemel ser jaqbdu id-dritta tal-faċċata 700 metru għatmim. Follow Vet li jiddomina mill-bidu ta' din il-tiġrija nistgħu ngħidu hekk f'din il-fażi jinsab b'żewġ ta' żewġ tulijiet ritmu li qed ibati biex iżomm waraħ Festival Marlo issa mitlub jagħmel il-massimu tiegħu mill-ġerej tiegħu Rodney Gat Paul Gallia permezz ta' Hajta Dev Jukur tilab saħħtu hemmhekk mal-naħa ta' barra High Handed issa għandu l-ispazju wkoll biex jibda l-attakk tiegħu kemm man-naħa ta' barra tiegħu. Vajo de Javron qiegħed jipprova javvanza hemmhekk biex jsira tal-pjazzamenti fuq quddiem Follow Vet issa Charles Camilleri qed jitolbu l-massimu tiegħu. Ovvjament wasal fil-parti kruċjali 2250 metru għatmim. Hawnhekk Charles Camilleri jdur waħdu fid-dritta finali permezz ta' Follow Vet li waraħ qed jara dejjem lil Paul Gallia permezz ta' Hajta Dev Jukur qed jipprova jagħlaq id-distak fl-aħħar metri ta' din it-tiġrija. Hajta Dev Jukur hawnhekk ġejjem saħħitha Galeo du Portugal man-naħa ta' barra l-Kestrak Sisa huwa Galeo du Portugal li mar fuq quddiem Galeo du Portugal hawnhekk joħroġ rebbieħ. Galeo du Portugal. Galeo du Portugal misjuq minn Kirsten Aksisa wek jirnexilu jinkuruna dan il-kampjonat brebħa oħra awek f'din il-finali tlet legs tajbin immens għal dan iż-żiemel kien ħareġ rebbieħ fil-mil fit-tieni post l-2140 metru u fit-tielet post fid-distanza twila tal-2640 metru illum jala iċ-ċirku ta' dan il-kampjonat tas-sajf fil-klassi Koper brebħa mill-isbaħ hawnhekk fuq id-distanza fuq rul 2140 metru rebħa li waslet fi sprint finali sabiħ hemmhekk għalih li raħ joħroġ rebbieħ finalment b'żewġ tulijiet minn Follow Vet u Hajta Dev Jukur ikun Vajo de Javron li forsi jagħlaq ukoll fl-aħħar post validu għal premijiet f'din il-finali rebħa sinjuri mela għal Galeo du Portugal u Kirsten Aksisa.
Sinjuri għawek għedin taraw ukoll il-karozza tatlu li iċċaqalqet u għajtet lill-parteċipanti ta' tieni tiġrija il-klassi bronze B. Għawek infakrukom il-klassijiet bronze u silver kienu maqsumin f'żewġ raggruppamenti, dan huwa raggruppament baxx fil-punti għall-klassi bronze il-Malta Equidrome Summer Championship Final għall-klassi bronze B. Bin-numru wieħed Galissdu Patural, tnejn Fakir Pija, bin-numru tlieta Givr Nonantej, erba' Gina Berġil. Il-ħamsa Mikado Amok, sitta Espion de Brej, bin-numru seba Gypsy de Granuj, tminja Foxtrot Maybe, bin-numru disa Gizmo, Leko Sej, Ashra Eol de Mahej, 11 Findelo, bin-numru 12 Kali Magdalona, għek bidu uffiċjali għal dini tiġrija nata bkoll propju f'dana il-moment, għek bidu mill-lisba, għek tminti zwimel fil-lira wahda ftita diffikultaj kollu Givr, non antej, għek wieħed mill-favoriti ta' din il-tiġrija biex bekk f'edin taraw kollu jabbanduna din il-tiġrija, għek f'din il-fazi bikrija tagħha fuq qudiem Rodney Gant permezz ta' Fakir Pija mbagħad isegwi hemmhekk Charles De Giorgio Galis Dupatural. Manna ħata barra din taraw ukoll sinjuri hemmhekk l-avvanz bil-mod il-mod għal żiemel li issa tinnexxielu jieħu l-kmand huwa dak li huwa. Hemmhekk Mikado Amok ta' Jason Vassallo li manna ħata barra tiegħu jara lill-Espion De Brej li finalment hemmhekk wara 600 metru mill-bidu ta' din it-tiġrija. Jieħu il-kman ta' din il-tiġrija jidher se jiċċedi postu għal darba oħra hemmhekk Raymond Kembri biex bekk Mikado Amok ikun huwa issa li jmur fuq quddiem hemmhekk għal darba oħra Mikado Amok movimenti mill-naħat ta' barra wkoll qegħdin jaraw l-avviċinament hemmhekk ta' żwiemel oħrajn fosthom Gina Berġil li issa telha tnejn fuq naħda barra fil-mikxuf warajha qegħdin naraw hemmhekk lil Noel Baldacchino permezz tad-debba Findelo pożizzjoni eċċellenti hawnhekk għal debba ta' Noel Baldacchino min-naħa ta' barra qed javvanza hawnhekk Marco De Bono permezz ta' dak li huwa Foxtrot Mabel qed jipprova jlaħħaq mal-kmand ta' din il-tiġrija però Gina Berġil hemmhekk tirrispondi u tagħlaq l-ispazju mal-naħa ta' barra tal-leader Noel Baldacchino ovvjament jissikka mill-ewwel warajha biex ma jagħti spazju lil Foxtrot Mabel hemmhekk li jidħol mal-naħa ta' ġewwa biex finalment qegħdin naraw lil dawn il-parteċipanti illi jinsabu tilajna l-aħħar 700 metru dejjem taħt il-kman ta' dak li huwa Mikado Amok illi bih Jason Vassallo r-sista biex iżomm il-lid ta' din il-tiġrija Gina Berġil ma' naħda barra tiegħu Foxtrot Mabel qed jerġa' jipprova javvanza f'din il-fażi minn fin. Delo hemmhekk Espion De Brej man-naħa tar-rejl ċeda xi ftit ir-ritmu minn dawk ta' quddiemu qegħdin javviċinaw mbagħad Marko l-ewwel hemmhekk permezz ta' Gizmo Leko Sej erba' fuq in-naħa ta' barra hemmhekk wara Foxtrot wara dak li huwa il-żiemel Foxtrot Maybe hemm ukoll il-żiemel ta' Rodney Gant Fakir Pija qed jistenna l-ispazju biex jagħti l-isprint finali tiegħu man-naħa ta' barra tipprova jitlaw ukoll Galis Dupatural meta fuq quddiem Mikado Amok issa jinsab taħt l-attakk ta' Gina Berġil hemmhekk Fakir Pija daħal mal-naħa tar-rejl man-naħa ta' barra għandna lil Findelo u dawk li huma Foxtrot Maybe kif ukoll Galis Dupatural hawnhekk linja waħda dawn il-parteċipanti tmiem mill-isbaħ għal dawn il-finali hawnhekk ir-rebħa finalment tkun għal Fakir Pija illi wara il-ħajt ta' żwiemel għażel li jmur mal-naħa tar-rejl Rodney Gant jażel it-triq it-tajba finalment hawnhekk joħroġ rebbieħ anke b'faċilità permessa dak li huwa Fakir Pija hawnhekk li jirnexxielu jagħlaq rebbieħ b'tul distakk minn dak li huwa id-debba Gina Berġil u mbagħad il-foto finish jgħidilna minn daħal fit-tielet u raba' pożizzjoni. Rebħa mill-isbaħ hawnhekk għal Rodney Gant kalma li ma bħala fl-aħħar metri dan it-tiġrija fuq il-200 metru Rodney Gant għażel li jinżel mal-naħa tar-rejl fejn Mikado Amok kien fetaħ l-ispazju kollu u bekk. Thank you.
Sinjuri għawek, tentattifi ħormela għal-bidu ta' diklija il-tielet iġrija tal-programm l-Malta Equidrome Bronze A Summer Championship Final għawek tiġrija bejn 11 il-parteċipant fejn bil-numru 1 għal din il-finali sa' ninsibu l-Fazio Joslan 3 Denver 4 bil-numru 4 Black Sky 5 Attack Photo bil-numru 6 Galaxy d'Azur 7 Capucin Phil bil-numru 8 Gosse Fredano mit-tieni fil-lira numru 9 Orodok 10 Etel Dupile 11 Diodokani bil-numru 12 Dreamsem Doskara wek bidu uffiċjali minissa wek 2140 metru għal dawn il-parteċipanti bidu veloċi wek mal-naħa ta' barra għal diklija Capucin Phil mek kif ukoll għal dak li huwa Denver 4 li jibda b'saħħtu mal-naħa ta' rejl Rodnigat qed jinexxielu iżomm il-pożizzjoni hemmhekk tal-naħa ta' ġewwa Capucin Phil tipprova tidħol immedjatament wara hemmhekk għal dak li huwa Claudio Refalo fit-tielet pożizzjoni Fazio Joslan u Noel Baldacchino jirnexxielhom hemmhekk jissieltu għal pożizzjoni ta' wara l-leader biex bekk finalment ikun Fazio Joslan li jmur wara dar Denver o for Capucin Phil kompli tagħmel pressjoni ftit ta' diffikultà man-naħa ta' wara kellu Orodok biex bekk kif qegħdin taraw fuq quddiem battalja nimsielta hemmhekk. Rodni Gatt u Claudio Refalo jitkellmu flimkien dwar il-pożizzjoni ta' quddiem Rodni Gatt jinsisti li jibqgħu hemmhekk fil-kmand permezz ta' Denver 4 minn Capucin Phil u Fazio Joslan fil-pocket ta' warajhom isegwu f'dik l-ordin mbagħad għandna lil dak li huwa Gosse Fredano bħalissa hekk dik li hija l-raba' pożizzjoni għal żimel ta' Nathaniel Barbara tlieta fuq naħta barra jibda attakk veloċi hawnhekk minn dak li huwa Attack Photo huwa Dylan Baldacchino hawnhekk li jasal ma' dawn ta' quddiem fejn qegħdin naraw lil Attack Photo issa il-ħaq fil-tieni pożizzjoni fil-pikxuf hemmhekk ma' dak li huwa il-żimel proprju hemmhekk Denver o for biex bekk finalment nistgħu ngħidu hekk dan iż-żimel isib postu wkoll pożizzjoni li minna wkoll irnexxielu joħroġ rebbieħ f'dana il-kampjonat tas-sajf Denver o for però fl-aħħar 900 metru jibqa' dejjem fil-kmand minn dak li huwa Attack Photo u mbagħad għandna lil Fazio Joslan li jżomm dejjem il-pocket ta' wara l-leader segwiti dawn minn Capucin Phil u dak li huwa żimel ta' Paul Galli hemmhekk Etel Dupile bħalissa jokkupa raba pożizzjoni Gosse Fredano jibda l-attakk tiegħu tlieta fuq in-naħa ta' barra hemmhekk għal Nathaniel Barbara waraħ żmiemel oħrajn ukoll qegħdin jippruvaw jitilgħu veloċi fid-dritta tal-faċċata fosthom qegħdin taraw lil Diodokani hemmhekk lissa qiegħed ilaħħaq mal-ewwel sitt parteċipanti min-naħa ta' wara qegħdin jippruvaw ukoll bi pressjoni oħrajn żwiemel illi qegħdin jinsabu mal-naħat ta' wara mela fuq quddiem Denver Four nisa' ngħidu hekk għadu komdu taħt l-attakk dejjem ta' Attack Photo man-naħa ta' barra tiegħu Fazio Joslan minn dik li huwa mbagħad Gosse Fredano li jerġa' għal darba oħra jitla tlieta fuq in-naħa barra biex jibda l-attakk tiegħu Diodokani bil-mod il-mod Charles Camilleri waslu wara dar il-żwiemel ta' quddiem fejn dejjem Denver o fora din sab fuq quddiem minn Attack Photo qed jipprova jsib l-ispazju Fazio Joslan jirnexxielu jagħmel dan propju issa però hekk qiegħed jipprova jaħrab Denver o for Denver o for u Rodni Gatt Denver o for u Rodni Gatt l-aħħar 100 metru għalihom biex jiddefendu r-rebħa hekk f'din il-finali huwa Denver o for u Rodni Gatt li joħorġu rebbieħa Denver o for u Rodni Gatt rebħa mill-isbaħa hekk għal dan iż-żiemel li domina mill-bidu sal-aħħar issielet sa mill-ewwel battuti ma' Capucin Phil biex jagħmel ċert illi jieħu l-kmantu Rodni Gatt hemmhekk żamm waraħ lil Fazio Joslan tul it-triq kollha l-aktar żiemel nistgħu ngħidu hekk li seta' jagħtih x'jagħmel f'din it-tiġrija finalment bis-sprint finali 100 metru mill-isbaħ ta' Denver 4 kif Rodni Gatt refa' jdeħ minn fuqu nistgħu ngħidu hekk dan iż-żiemel sprintja bla ebda diffikultà u ħareġ rebbieħ madwar tulu nofs mill-istess Fazio Joslan Betel Dupile u Diodokani jalqu fit-tielet u raba' pożizzjoni mela wkoll rebħa oħra hekk qegħdin taraw għal Rodni Gatt permezz tal-żiemel din id-darba Denver 4.
Sinjuri, tibdaw hekk dik li hija l-raba' tiġrija tal-programm, ovvjament finali oħra din id-darba żwiemel tal-Klassi Gold b'għajna tilgħin fil-klassijiet hawnhekk 12 il-parteċipant b'numru 1 Livy Majesty, 2 Liam Dana, 3 Prince in One b'numru 4 Dynamite Life, 5 Casino Durville b'numru 6 Corky Ramirez, 7 Eurythmic Sisu b'numru 9 Jindu Ko. Dissa Jean Detwa, 11 Connecticut, b'numru 12 La Matuma, Malta Equidrome, Gold Summer Championship Final, tibda propju issa 2140 metru id-distanza qegħdin taraw bidu uffiċjali hawnhekk, bidu nista' ngħidu hekk mill-isbaħ hawnhekk għall-żwiemel tal-ewwel fil-lira veloċi ma naħdar ġewwa Livy Majesty, Prince in One, Liam Dana qed jieħu il-pożizzjoni ta' wara l-leader immedjatament bi hemmhekk Noel Baldacchino biex bekk ikun hu li jmur fil-poki ta' wara l-leader Prince in One s'issa jiġri tnejn fuq naħda barra film. Xufa għek f'din il-fazi jgħat ikompli jinsegwi jemmek il-Livy Majesty li ħa il-kmant nisanajdu għek bċertu u koll faċilita għek f'dawn iż-żwiemel għedin jaraw issa il-tibdil fil-lid jemmek il-mezz ta' Prince in One li ħa il-kmant ma naħda barra jgħat javanza jemmek u koll veloċi Dynamite Life li ġejb saħtu għek f'din il-fazi tal-tiġrija mal-naħat ta' barra tal-leaders però jibqa' jkollu jemmek iżom ruħu fil-mikxuf propju dak li huwa il-żwiemel ta' Kerstin Gallia biex bekk. Kif din il-faza tiġriju għa Prince in One li dem iżom il-kmant issa attak iħor pero ijat jaddi għawek mal-naħat barra ta' dawn biex tlita fuq il-naħat barra ijat javvanz emmek mal-leaders zimel iħor li jissa ijat naraf propju għa Paul Gallia permess ta' Corky Ramirez li ġi mal-naħat barra ta' dawk li huwa Prince in One biex bekk Paul Gallia jinnex li jolaq propju f'dan il-moment għawek fil-mikxu f'għawek fil-dead seat pero Prince in One iżom il-kmant nofstu l-vantaġ tiegħu minn Corky Ramirez li issa qed jara l-pejs ukoll jikkalma xi ftit anke favur jeh minħabba il-fatt li kellu jaqdef mhux ħażin tlieta fuq naħda barra qegħdin taraw dejjem lil Livy Majesty li żomm il-pocket ta' wara l-leader minn dak li huwa Dynamite Life mbagħad f'dik l-ordni li hemm dan hemmhekk mal-naħa tar-rejl Casino Durville f'dika il-pożizzjoni hemmhekk madwar is-sitt post f'din il-fażi tal-tiġrija segwit minn Eurythmic Sisu Connecticut kif ukoll dak li huwa il-żimel bin-numru 8 Jean Du Ko La Matuma mal-pożizzjoni ta' wara minn dak li huwa din detwa meta fuq qudiem hawnhekk il-battalja terġa' tibda għal dak li huma l-pożizzjonijiet ta' qudiem l-aħħar 500 metru hawnhekk qegħdin naraw l-attakk ta' Rodney Gard permezz ta' Casino Durville li se jasal ras imbras ma' Prince in One u Corky Ramirez tlieta f'linja waħda hemmhekk fuq qudiem fejn qegħdin naraw imbagħad warajhom lil Livy Majesty li qed jibki għall-ispazju man-naħa ta' ġewwa tiegħu għandu wkoll il-Liam Dama li issa daħal wara dar il-leaders hemmhekk kif ħareġ il-barra propju il-żimel ta' Charles Kamiller ma naħta barra u koll edin naraw li l-ġindu koll i koll ġej veloċi t-mimmi l-izbaħa wek ta' din it-tiġrija sinjur il-finali tal-Klassi Gold da wek edin taraw li l-Casino Durville ha xiftit il-kmanta wek din il-faza t-tiġrija u għak Casino Durville a wek li jinsa fuq u dim Casino Durville u Rodney Gatta ta' t-tak ta' jurit miksisu Casino Durville u Rodney Gatta mek jirne xilu jirbaħ il-tielet finali tal-ġurnata Rodney Gatta per mezz ta' Casino Durville mit-tini post ta' jurit miksisu mill-izbaħ dan it-mima wek għal darboħra f'din il-tiġrija ikun finalment Casino Durville joħroġ rebbieħ minn Eurythmic Sisu. Mbagħad kellna lil Livy Majesty fit-tielet post minn dawk li huwa Connecticut fir-raba' pożizzjoni. Rebħa mill-isbaħ hawnhekk għal Casino Durville bl-attakk tiegħu fl-aħħar 600 metru ta' din il-tiġrija ikun Casino Durville li rnexxielu joħroġ rebbieħ hawnhekk f'tiġrija mill-aktar missielta. Ġewwa il-Malta Equidrome sponsor ukoll ta' din il-finali hawnhekk fil-kampjonat tas-sajf il-Malta Equidrome Gold Summer Championship Final it-tielet rebħa tal-ġurnata għal Rodney Gatt.
Sinjuri għawek tibda wkoll dik li hija il-ħames tiġrija tal-programm Malta Equidrome Silver A Summer Championship Final għawek 12 il-parteċipant ir-rebbieħ minn hawn ftit momenti oħra bin-numru wieħed Asco Giant 2 Sinjus Dugelier 3 Bajazet 4 New Moon Pellini bin-numru 5 Atos Pican 6 After 8 bil-numru 7 Bakwalito Magu 8 Kazubon Derpe bin-numru 9 mit-tieni fil-ira Xendu Landisak 10 Ċekito de Jupil 11 Edson Bogo 12 Bitnik Turgo bidu uffiċjali ftit tal-mumenti ilu għawek qegħdin naraw il-bidu tajjeb After 8 li jibda b'saħħtu hemmhekk ma naħdem baratija u Kazubom Derpe għal Noel Baldacchino wkoll veloċità f'din il-fażi tal-tiġrija jkun infatti Kazubom Derpe li għandu ftit tal-vantaġġ hemmhekk inexxilu proprju jala hemmhekk fuq quddiem warah il-żimel ta' Charles Camilleri hawnhekk qegħdin naraw proprju f'dik li hija t-tieni pożizzjoni hawnhekk qegħdin naraw ukoll dak li huma il-parteċipanti l-oħrajn li issa qed isibu il-pożizzjonijiet ta' Taħom f'dawk il-prazzamenti nistgħu ngħidu hekk wara dawn biex bekk fuq quddiem. Inkomplu naraw lil Kazubom Derpe minn propju il-żimel After 8 mbagħad għandna lil hemmhekk mal-naħa tar-rejl il-żimel. Propju li huwa Bajazet segwit minn naħa ta' barra tiegħu hemmhekk minn propju parteċipant ieħor li tal-issa ma nistax naraf hemm Bajazet propju eżattament quddiem għalkemm issa jidher hemmhekk li huwa il-numru 2 Sinjus Dugelier li proprju qed javvanza aktar imma naħa ta' barra tiegħu għandu żwiemel oħrajn li tilgħin b'saħħithom f'din il-fażi tal-tiġrija proprju qegħdin naraw hawnhekk li jingħaqdu ma' dawn ta' quddiem lill-Redent Magro permezz ta' Ċekito de Jupil li palissa imur fit-tieni pożizzjoni waraħ imur New Moon Pellini eċċellenti din il-pożizzjoni għal Rodney Gatt Atos Pican qed ibati biex iżomm il-pace ma' dawn ta' quddiem ħalli hemmhekk il-sitt pożizzjoni lil Paul Gallia permezz ta' Asco Giant man-naħa tar-rejl aktar il-barra qed javvanzaw żwiemel oħrajn fosthom ukoll Bakwalito Magga kif din it-tiġrija dieħla fil-qofol tagħha sinjuri l-aħħar 700 metru hawnhekk għal dak li huwa il-leader ta' din it-tiġrija il-żimel Kazubon Derpe minn dak li huwa After 8 hemmhekk li isegwi nistgħu ngħidu hekk fil-pocket ta' warah man-naħa ta' barra dejjem il-pressjoni issa ta' dak li huwa Ċekito de Jupil ta' Redent Magro man-naħa ta' barra wkoll qegħdin javvanzaw issa Bakwalito Mag illi warah hija titella wkoll lil dak li huwa hemmhekk il-żimel Sinjus Dugelier meta dawn iż-żimel jinsabu qoċċa waħda fl-aħħar fażi ta' din il-tiġrija huwa Bakwalito Mag hawnhekk li qed ilaħħaq ma' dawn ta' quddiem issa forsi xilu jmuru fil-kmant warahem New Moon Pellini u koll għawek f'din il-fazi tal-tiġrija mill-aktar missil ta' għawek l-axar 200 metru Bakwalito Mag ma' naħata barra għanna u koll emmek lill-Ċekito de Jupil edi brofa zom il-kmant għanna u koll f'nofsom emmek lill-dak li huwa il-zimel emmek propju After 8 huwa prelament però Bakwalito Mag li joħroġ rebbieħ Bakwalito Mag li nexilu jżom il-vantaġġ minn After 8 f'tiġrija konfuza mens fl-axar fazijiet tagħha iż-żwiem il-koll qegħdin jitlu f'daqqa diffiċli tażel min ikun tila l-aktar veloċi bejnietom Bakwalito Mag finalment iżomm minn onqu il-quddiem quddiem dak li huwa iżimel After 8 mal-naħa ta' barra Asco Giant bi sprint tajjeb ilaħħaq fit-tielet pożizzjoni forsi jisirqu bi ftit minn dak li huwa iż-żimel ta' Redent Magro Ċekito de Jupil. Finalment però r-rebħa sinjuri hawnhekk mistħoqqa tlieta fuq in-naħa ta' barra l-aħħar 500 metru għal Bakwalito Mag u Charles De Giorgio rebħa hawnhekk fil-Silver A Summer Championship Final sponsorjati mill-Malta Equidrome.
Sinjuri għawek għaddejna għal-ofol tal-programm il-finali għal-klassi Premier. Malta Equidrome Premier Summer Championship Final għawek bil-numru wieħed għanna l-Vencedor, 2 Rally Hans, 3 Pablo Andover, bil-numru 4 mbagħad insibu l-Dunbar, 5 Concerto Royal, 6 Antoine Dubourg, 7 Crystal Piergi, bil-numru 8 Clovis Montaval. Mittini fil-lira, numru 9, Gigantwell, 10, Catherine's Chevy, bil-numru 11, Global Wise Guy, bil-numru 12, Dragon Rouge, bidu uffiċjali, minissa wek 2140 metru, sinjuri, ta' veloċità tremenda, bla dubju ta' xejn, il-bidu l-aktar veloċi għammek għal dawk li huma Concerto Royal u mannaħa ta' barra tiegħu, Crystal Piergi, mbagħad veloċi wkoll f'din il-fażi għandna hemmhekk lill-Vencedor kif ukoll lill-Rally Hans li wkoll beda tajjeb, tlieta fuq in-naħa ta' barra qed taraw javvanza lill-Antwerp. Juan Dubourg li bħalissa tilab saħtu hemmhekk mal-naħa ta' barra tal-leaders Crystal Piergi Sandu il-Rally Hans mal-naħa ta' barra tiegħu Antoine Dubourg tilab veloċità wkoll wara dan biex meta dew 500 metru propju issa. Rally Hans fuq quddiem Antoine Dubourg tnejn fuq naħa ta' barra fil-mikxuf. Crystal Piergi f'dik għall-ordni. Mbagħad insibu hemmhekk lill-Concerto Royal fir-raba' pożizzjoni mal-naħa ta' rej l-aktar il-barra minnu hemmhekk għandu l-avvanz ukoll tal-numru 4 hemmhekk dan. Bar il-żimel tal-istess tal-el ta' Antoine Dubourg li bħalissa jinsab jiġri fir-raba' pożizzjoni wara l-istess. Antoine Dubourg qed javvanzaw imbagħad żwiemel oħrajn hemmhekk dejjem ukoll f'dik għall-ordni għandna wkoll il-żwiemel li qegħdin ikomplu tilajn wara dawn ta' quddiem infakrukom fuq quddiem nistgħu ngħidu hekk sam il-bidu tal din li tiġrija kellha Crystal Piergi però mbagħad ha il-kmand Rally Hans mannaħa ta' barra tiegħu Antoine Dubourg li dejjem qed jagħmel pressjoni wara Dunbar. Mbagħad isegwu hemmhekk dak li huwa il-żimel hemmhekk Concerto Royal u għandna lil Pablo Andover fil-pożizzjoni eċċellenti. Wara Antoine Dubourg malna ħatta wara naw il-baldakino permezz ta' Catherine's Chevy mbagħad għandna ukoll il-Vencedor ikomplu Clovis Montaval u Global Wise Buy jekk fuq quddiem il-veloċità infetħet sinjuri qegħdin taraw lil Antoine Dubourg ipoġġi taħt pressjoni lil Rally Hans l-aħħar 500 metru 600 metru skużani ta' din it-tiġrija huwa Antoine Dubourg hemmhekk li mar fuq quddiem sinjuri Antoine Dubourg redent magro hemmhekk jinexxilhom jiftħu l-vantaġġ tulu nofs il-vantaġġ tagħhom hemmhekk mill-insegwituri tagħhom. F'din il-fażi huwa l-istess żimel hemmhekk Dunbar li jnissilu issa jmur wara dan il-leader jekk kif l-attakk mal-naħa ta' barra ġej minn dak li huwa Gigantwell huwa Charles De Giorgio hemmhekk permezz ta' Gigantwell li ġej veloċità tremenda sinjuri wara ħed itella wkoll lil dak li huwa Concerto Royal tiġrija mill-isba' sinjuri huwa Gigantwell hawnhekk li fitx fuq quddiem Gigantwell minn Antoine Dubourg Charles De Giorgio hawnhekk imur fuq quddiem biż-żimel tal-istess hawnhekk stalla ta' Bakwalito Bank sinjuri. Ġabtipa kbira għal dan iż-żiemel Gigantwell misħuqa kollha hawnhekk minn Charles De Giorgio. Tremenda din it-tiġrija min-naħa tiegħu. Il-finali hawnhekk tal-klassi Premier għal dak li huwa il-kampjonat tas-sajf. Id-dominju ta' Gigantwell hemmhekk misjuq minn Charles De Giorgio. Gigantwell erba' tulijiet il-vantaġġ tiegħu fuq il-ġister hawnhekk minn l-eqreb rivali tiegħu il-żiemel ta' Charles Camilleri hemmhekk propju il-żiemel Concerto Royal. Antoine Dubourg hemmhekk fil-tielet pożizzjoni, raba' pożizzjoni, iżomma forsi biftit hemmhekk il-żiemel Catherine's hemmhekk skużawni, iż-żiemel Vencedor ta' Paul Gallia Sinjuri tiġrija mill-isbaħ Gigantwell mistħoqqa bħal dejjem rebħa tiegħu rebaħ fil-dmil dakinhar kien l-ewwel leg ta' dan il-kampjonat illum. Bisprint mill-isbaħ fl-aħħar 500 metru idur ma' Antoine Dubourg fl-aħħar 300 metru jinexxielu joħroġ rebbieħ marċa trionfali l-aħħar 200 metru tiegħu u hemmhekk jinexxielu joħroġ rebbieħ b'distakk iż-żiemel Gigantwell. Gigantwell u Charles De Giorgio. We'll be right back.
taraw ukoll li bdiet ukoll is-seba' u l-aħħar tiġrija tal-programm il-finali għall-klassi Silver Bay hawnhekk fejn bin-numru wieħed kellna l-Eżjor, tnejn Evident Charm bin-numru tlieta Diamant Nonante, erba' Fistondo Four bin-numru 5 Garda bin-numru 6 Fortuna Dekud, 7 Iglesias Boshoev bin-numru 8 Ego de Vandel, 9 Alfopa Sisu 10 Flesh de Rabuten bin-numru 11 Fildu Swar bin-numru 12 Deal de Morso. Kif qegħdin taraw f'din il-fażi tal-tiġrija qegħdin naraw hemmhekk fuq quddiem lil dik li hija il-debba Fortuna Dekud dal-Noel Baldacchino segwit mill-naħa tiegħu hemmhekk minn dak li huwa Redent Magro li permezz tal-żimel tiegħu hawnhekk Fistondo Four qiegħed jinexxielu iżomm il-pocket ta' wara l-leader żwiemel oħrajn qegħdin jieħdu il-pożizzjonijiet tagħhom f'din il-fażi tal-tiġrija qegħdin tarawhom hemmhekk anke mal-naħa ta' barra ta' Fortuna Dekud illi fl-istess ħin għandha wkoll lil dak li huwa il-żimel Fildu Swar illi qiegħed jivvjaġġa tnejn fuq naħa ta' barra fil-mikxuf wara għandu hemmhekk lill-gwarda u wara din imbagħad insibu hemmhekk lill-żimel propju ta' Paul Gallia Evident Charm hekk ifadal l-aħħar 1000 metru huwa Evident Charm hawnhekk illi b'saħħtu mensi jmur jagħmel attakk fuq dak li hija Fortuna Dekud ikomplu jivvjaġġaw ukoll wara dawn ukoll Fopa Sisu illi telha tlieta fuq il-naħa ta' barra għal Clive Gerard qed jipprova jagħmel pressjoni fuq dawk li huma Fildu Swar kif ukoll Fistondo Four li jinsabu fil-tieni u t-tielet pożizzjoni hemmhekk wara il-debba Fortuna Dekud u dak li huwa l-eqreb messadek avversarju tagħha Evident Charm kif daw żwiemel fadilhom l-aħħar 700 metru waqt mimija Fortuna Dekud minn Evident Charm Fistondo Four hemmhekk isegwi ikompli jsegwi fit-tielet pożizzjoni minn dawk li huma mbagħad il-żwiemel l-oħrajn li qegħdin javvanzaw f'din il-fażi tal-tiġrija fosthom għandna lil Fopa Sisu s'issa għadu fil-raba' pożizzjoni warajhom għandna wkoll lil dak li huwa Diamant Nonante li qed jipprova jsib l-ispazju minn mal-naħa ta' ġewwa segwiti minn Fildu Swar u mal-naħa ta' barra ta' dawn ukoll Flash Dur Rabuten kif dawn iż-żimel fadilhom l-aħħar 300 metru huwa propju fuq hawnhekk il-żimel propju Evident Charm qed jinexxielu jieħu il-vantaġġ mingħand Fortuna Dekud hemmhekk f'din il-fażi tal-tiġrija Evident Charm hawnhekk mar fuq quddiem taħt l-attakk ta' dak li huwa Fopa Sisu hawnhekk u nistgħu ngħidu hekk il-Fistondo Four Fistondo Four hawnhekk veloċi fl-aħħar fażi din it-tiġrija Fistondo Four hawnhekk jinexxielu jmur fuq quddiem rebħa għal Redent Magro Fistondo Four hemmhekk minn dak li huwa il-żimel Evident Charm għal l-aħħar rebħa tal-ġurnata f'din il-finali u kif stajtu taraw it-tielet pożizzjoni tmur għal Diamant Nonante b'raba' post għal Iglesias Boshoev li b'saħħtu fl-aħħar ftit metri nexxielu jilaħħaq fir-raba' pożizzjoni però kif stajtu taraw sinjuri kien Redent Magro illi battak b'saħħtu fl-aħħar 400 metru wara l-inqala minn wara il-żimel li kien f'motti nistgħu ngħidu hekk inexxielu joħroġ rebbieħ f'din l-aħħar tiġrija tal-ġurnata Malta Equidrome Silver Bay Summer Championship Final.